Kif kien wieħed il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ippubblika audit dwar l-inizjattiva ta' crowdfunding u l-infiq tal-kampanja tiegħu għall-elezzjoni ta' kap. Grazzi għal din l-inizjattiva u personalment se jkun qed jippreżenta donazzjoni ta' madwar 15,000 euro fil-maratona ġbir ta' fondi li se tittella l-ħadd. Għanna ġbir ta' fondi, maratona ta' ġbir ta' fondi li fija fil-fatt jinse nippreżenta ċek ta' kważi 15,000 li huma l-flus illi baqgħu mhux minn fuqha fil-kampanja tiegħi li ġbart mill-kampanja ta' ġbir ta' fondi, mill-kampanja mill-crowdfunding tal-kampanja tiegħi u li fil-fatt illum stess jiena fil-fatt ippubblikajt saħansitra l-audit biex kulħadd jista' jara dawn il-flus fiex intefqu. Il-bilanċ kifet se nagħtih lill-partit kif anke jiena wett. Permezz ta' messaġġ fuq Facebook, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lit-tesserati u lill-partitari li bis-saħħa tagħhom l-inizjattiva ta' crowdfunding laħqet il-mira ta' 50,000 euro fi ftit ijiem. Bernard Grech qal li jinsab sodisfatt li minn din l-inizjattiva fl-aħħar mill-aħħar se jgawdi wkoll il-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant, fil-bini tad-Dar Ċentrali kollox jinsab lest għal maratona ġbir ta' fondi li se tkun l-ewwel waħda l Bernard Grech bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista bit-tema ninaqdu, niġġeddu u nirnexxu. Lan tal-maratona ġbir ta' fondi hu li l-partit ikompli jissaħħaħ fil-ħidma tiegħu biex isir gvern alternattiv u l-għażla naturali għal poplu Malti u Awċi kollu. Fost l-oħrajn anke b'investiment f'apparat ġdid u modern biex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista ikompli jasal għand in-nies bl-aħjar mod possibbli. Il-maratona li se tixxandar live fuq Net Television, Net FM u l-paġni soċjali fuq Facebook tibda fl-4 ta' nofsinhar u tagħlaq fil-11 ta' filgħaxija.